L-emenda illi permezz tagħha l-Gvern kien se jdaħħal l-abort f'pajjiżna mhux se tissawwar f'realtà u liġi se tiġi emendata b'tali mod li tirrifletti l-għajta tas-soċjetà ċivili, l-appelli tal-professjonisti u l-proposti tal-Partit Nazzjonalista dan wara xhur ta' tkaxkir tas-saqajn. Robert Tabela kien kostret jagħmel U-turn favur il-bon sens dan kif l-emenda oriġinali magħmula mill-Gvern tiegħu kienet se ddaħħal iswed fuq l-abjad it-terminazzjoni ta' tqala f'kaser ta' riskju fuq is-saħħa tal-mara. Issa, wara l-appelli ta' diversi NGOs tas-Soċjetà Ġenerali u tal-Partit Nazzjonalista, il-ġimgħa filgħodu il-Ministri Chris Ferd u Jonathan Attard ħabbru l-emenda tal-emenda fejn saħħu li issa jikkwalifikaw xi tfisser periklu gravi li jista' jwassal għal mewt tal-om. Ma fil-verità diġà jsir fl-isptarijiet tagħna iżda issa kemm l-om u anke t-tobba se jkunu koperti bil-liġi. Il-Gvern qed jgħid li issa l-liġi li tkellem dwar il-possibilità li t-terminazzjoni ta' tqala ċoe il-qtila ta' tarbija fil-ġuf ma sseħħx u li għandhom ikunu konsidrati prattiċi mediċi kurrenti f'Malta. Iżda wara din il-preżentazzjoni l-ħsieb kien wieħed unanimu, għalfejn il-konsultazzjonijiet u d-dibattiti ma twettqux qabel mingħajr ma kien jinħel aktar żmien u jgħaddu x-xhur qabel il-Gvern intebaħ li kien fuq in-naħa l-ħażina tal-istorja. Ħafna nies fil-Parlament miġġiex naħat tal-Kamra, illi ġenwinament ikunu rridu jaraw l-liġi tkun aħjar. Il-liġi li nispiċċaw biha tkun aħjar mill-liġi li proponejna fil-bidu. Dak huwa proċess parlamentari, huwa xi ħaġa sabiħa li tiġri di. Ġie spjegat ukoll li la darba jkun hemm il-possibilità ta' sfidi ta' saħħa mentali dawn m'għandhomx jissarfu f'terminazzjoni ta' tqala iżda jiġu kkurati b'kull mezz u mediċina possibbli dan filwaqt li t-terminazzjoni ta' tqala għandha ssir biss alla darba il-ħajja tat-tarbija fil-ġuf ma tkunx vijabbli jiġifieri li f'kull sitwazzjoni li tarbija tista' tgħix barra mill-ġuf b'mod indipendenti għandha titwellet. Din il-liġi issa tabib li hu deċiżjoni favuri li jsalva l-ħajja tal-om b'deċiżjonijiet meqjusa ġusti mhux se jelħabs. Tali deċiżjonijiet qed jiġu meqjusa bħala rebħa għad-dritt tal-ħajja f'pajjiżna, rebħa għal dawk kollha illi kienu u għadhom favur il-ħajja tant illi il-koalizzjoni int tista' salvani stqarret illi dan il-pass fisser rebħa għal min kienet jgħid le għall-abort. Intant, wara laqgħa li saret il-ġimgħa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista sostna illi għadu u ser jibqa' l-unika forza politika li b'mod konsistenti u dikjarata huwa favur il-ħajja f'pajjiżna. L-Partit Nazzjonalista saħa illi l-emenda li l-Gvern ippreżenta aktar kmieni hija r-rebħa tal-ħajja fuq min irid idaħħal abort f'pajjiżna. Bl-istqarrija tinsisti wkoll li din l-emenda tfisser U-turn oħra mill-Gvern ta' Robert Tabela, għalkemm il-Prim Ministru nnifsu mhux jalaq il-bieb għall-introduzzjoni tal-abort xi ħaġa li toħroġ ċara mill-kumenti li tagħna aktar kmieni wara nofsinhar. Teskludi li l-Gvern ħajimxi iktar quddiem meta nitkellem fuq il-kwistjoni tal-abort? Jiena dejjem tkellimt illi hemm diskussjoni mhux li tibda tamma li bdiet diġà f'diversi setturi differenti tas-soċjetà tagħna, dak li l-leġiżlajna dwaru jew se nilleġislaw dwaru issa fil-jiem li ġejjin ma jitkellimx dwar abort, però id-diskussjoni qed hemmhekk. Jiġifieri l-Gvern ta' Robert Tabela quddiem jaf jikkunsidra emendi oħra relatati mal-abort. Ġew ġibtek għatlek hemm kwistjoni ta' diskussjoni, dik id-diskussjoni għadha fi stadju bikri. Francesco Catania, Net News.